testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellem lit-telespettaturi kollha li qegħdin iseguna fosthom il-morda kollha u noffri din l-quddiesa speċjalment għalihom għal dawk li ma jistgħux ikunu preżenti anke waqt il-quddiesa fil-knies tagħhom. Illum se nagħmlu t-tifkira ta' San Nikola Isqof. San Nikola kif tafu li huwa patrun ta' waħda mill-parroċċi tagħna f'Malta ta' parroċċja tas-Siġġiewi. Insellmu lill-Siġġiewin kollha u nixtiequlhom il-festa tajba. San Nikola li kien iddedikat ħafna twilet mill-ġenituri Onja u anki qassam tant u tant il-ġid tiegħu mal-foqra. Fil-fatt huwa l-patrun tal-foqra, huwa patrun anki ta' diversi postijiet oħra, fosthom ir-Russja, il-Greċja u anki Sqallija. San Nikola ta' kontribut kbir bil-ħidma tiegħu mhux biss mal-fqar, imma anki ta' kontribut kbir anki fil-Konċilju ta' Niċea fejn hemmhekk l-isfijiet kienu msejħa minn l-Imperatur Kostantinu biex jiddeċiedu eżatt dwar il-figura ta' Ġesu Kristu. U hemmhekk għandna l-bażi tal-kredu illi aħna illum ngħidu fil-quddies kull nhar ta' Ħadd. Biex nirċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija nitolbu maħfil Alla ta' kemm il-darba aħna inqasnieh. Intmallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Intraj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int Sultan tajjeb tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Miċ-ċokon tagħna mulej nitolbu ħniena tiegħek biex bit-talb tal-Isqof San Nikola farisna minn kull tiġrib u tmexxina bla tfixkil lejn is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. Miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla, ftit ieħor, jerġa' jsir bħal ġnien il-Libanu u l-ġnien jitqies bħal masġar. U dakinhar it-toroġ jisimgħu kliem il-ktieb,
u meħlusin mis-swiet u d-dlam għajnejn l-omja jaraw. U l-imsejknin jifirħu fil-mulej u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Izrael. Għax it-trama tiran qab u l-insolenti intemm u tqaċtu daw kollha li jfittxu d-newwa, li jwaqqgħu il-ħtija fuq ħaddieħor u jonżbu n-nassa lill-imħallef fil-bib u jwarbu l-ġust għal kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lill-Abram lid-dar ta' Ġakob. Ma jistħix aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx, għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' idejja f'nofsu iqazzu ismi, iqazzu l-qaddis ta' Ġakob u jibżaw minn Alla ta' Izrael. U dawk li jiżbaljaw fruħhom jiksbu d-den u dawk li jgemgmu jiksbu it-talim. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-kem tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej ġej, uħorġu il-qawħ u id-dawl tad-dinja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm, marru warajh żewġ omja jgħidu bin David, ħenna lina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom. Temnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu, iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal, mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bi sħiħu qalilhom, qisu li ħadd ma jsir jaf dan, iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Żewġ sibijiet żgħar li jiġuna f'moħħna f'dan il-Vanġelu. L-ewwel nett il-fatt ta' dawn iż-żewġ, l-attitudni ta' dawn iż-żewġ omja. Ġesu bin David ħenna lina. Hija kelma li turi li kellhom il-bżonn, ħassew il-bżonn, xtaqu u rarfu illi għandhom bżonn l-għajnuna talla. U dik hija l-ewwel attitudni li aħna għandu jkollna, li aħna narfu
mhux biss nirringrazzjaw il-mulej, imma narfu li għandna bżonn l-għajnuna tiegħu biex nibqgħu sħaħ fil-fidi. Kienet il-fidi, Ġesu talabhom mill-ewwel għaliex intom temnu li nista' nagħmel dan. Ġesu jitlob minna l-fidi, mbagħad inħallu fidejh. Dik hija l-ewwel attitudni li jistedinna għaliha. U t-tieni waħda, t-tieni ħsieb huwa li aħna narfu mhux biss nirringrazzjaw imma nfaħru lill-mulej. X'għamlu dawk meta l-mulej misshom, meta l-mulej fejjaqhom, meta l-mulej imlihom bil-ferħ tiegħu, x'għamlu? Għallhom tgħidu lil ħadd, imma dawk tant kienu mimlija bil-ferħ, tant kienu mimlija bil-ferħ tal-preżenza ta' Kristu, bil-ferħ tal-fejqan tiegħu, illi marru jxandru l-kulħadd. U intu kollu jien, meta l-mulej imissna, ejjew naqsmu l-ħsieb sabiħ, il-ferħ tal-preżenza tiegħu. U nistaqsu lil nafusna aħna kemm qed nagħmluha tassew din. Hija preparazzjoni sabiħa għal miliet, għal fatt ta' dan iż-żmien illi aħna narfu l-imħabba kbira talla għalina. Kemm rrid u jrid jaqsam din l-istess dan rigal l-istess ta' mħabba magħna. Jekk nitolbu ħafna l-mulej jimlina b'dan il-ferħ ħalli aħna naqsmuh mal-oħrajn. San Nikola għamel minn kollox biex jaqsmu dan. Fil-fatt jissejħu koll protettur ta' tfal. Għaliex dan il-ferħ tiegħu qassam u wassal tant dan il-messaġġ mal-oħrajn. Jekk itolbu ħafna l-mulej jimlina b'dan il-ferħ tiegħu u wasluh lill-oħrajn fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Mulej Missir Qaddis nasqulek dawn it-talbiet tagħna. Nagħmlu talba speċjali hekk għal dusija tiegħu il-Papa u anki għal l-isfijiet u s-saċerdoti biex flimkien mal-poplu Talla jarfu jwasslu il-messaġġ ta' ferħ u ta' tama lil poplu kollu tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal pajjiżi kollha tad-dinja, għal mexxejja tagħhom biex jarfu jagħmlu minn kollox biex jaħdmu għal paċi u għal ġustizzja fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal familji tagħna biex jarfu jgħixu dan ir-rigal ta' mħabba u jagħmlu minn kollox biex iwasslu lil xulxin dan il-ferħ u jaqsmu flimkien moħrajn dan il-ferħ tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal l-eżis li ħallewna biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-għarnet nitolbu għalina l-koll biex il-mulej jimlina bil-ferħ tiegħu u anki bil-paċi tiegħu u narfu dan inxandruh mal-oħrajn bħalma għamlu San Nikola u anki dawn iż-żewġ omja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbit tagħna li aħna fiduċja sħiħa ma b'umiltà sħiħa ressaqnilek. Dan koll nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Nikola biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ Knisja tiegħek fil-festa ta' San Nikola, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, saħħaha fl-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha intennulek linu ta' tifħir. Aħna u ngħidu bla edha. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam. Tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara dik laħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u l-mudam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna li l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġni mqadsom Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Nikola u ma' San Ġorġ Preka, li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li jiexu il-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina.
la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fejn li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu Kristu, il-ħaruf tagħna li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna int tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek, għamel li niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-mister qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Nixtiequ nafżawkom li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tbieħ id-djarju għas-sena d-dieħla kif ukoll notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tixtri l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208 mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. L-Assemblea ta' din is-sena l-2024 hija mmarkata mhux biss bħarsa lura lejn dawn l-4 snin li fihom ħdimna bħala knisja li tilqa, li tisma', li takkompanja u li toħroġ f'outreach għal tant realtajiet fostna, imma wkoll bħarsa mimlija tama lejn is-sena tal-ġublew, is-sena 2025. Waħda mill-affarijiet li laqtuni ħafna f'din l-esperjenza ta' komunjoni u ta' komunità kienet il-fatt li aħna u nitolbu u niddiskutu kif se nkunu sinjal ta' tama, l-ispirtu mexxina biex nifmu li anke nkunu preżenza ta' ferħ, preżenza radikali li terġa' tfittex l-eruq tagħha, preżenza li tkun ta' rikonċiljazzjoni u preżenza wkoll li tieħu ħsieb il-fqir. Wara dan il-proċess ta' 4 snin ta' Knisja waħda vjaġġ wieħed, proċess li jikompli għall-Knisja lokali kollha, matul din is-sena iffukajna fuq Knisja li toħroġ u b'mod partikolari stidinna lill-Knisja kollha, il-membri kollha tal-Knisja li kull min xtaq biex jipparteċipa f'16 konverzazzjoni spiritwali fuq temi li jmissu il-ħajja tal-Knisja imma anke fuq temi li jmissu l-ħajja tas-soċjetà. Fisem tal-Missieru, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Alla tana smattab tana li sejna wafmana, glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana, ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħanna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubietna ħilisna minnar tal-infern, u l-ġeneral kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. L-ewwel misterju ta' tbatija ta' Sir Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina d-daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkin divost nisambek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-munejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-munejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-munejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġener kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Fit-tieni misteru ta' tbatija ta' Sur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, elisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Tielet misterju ta' tbatija ta' Sur ta' Ġesu Kristu ġie kurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti f'smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja li għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-arwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fir-raba misterju minn tadbatijam ta' Sir Jesu Kristu kmobi bis-salib minn Pilatus għall-Kalvarju. Issirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina għanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tloppalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfirna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-arwieħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fl-aħħar misterju minn tadbatija ta' Sir Jesu Kristu ġie mislub fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtik kull trid int kif is-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik li lek najtu għaxaħna turufnati u l-teba, ilek it-nidu aħna li nibku nofku f'dan il-wit ta' nbuħ. Ejja mela fukata tagħna daw għalejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina għardan it-tulufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti f'smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull tritint kif is-semek da fl-art. Bitna bħalma naħfru l-minuħati għalina għannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmiek imberkinti fost nisa mbek il-frott ta' ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tloppalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
xebba kollok għaqal, Itlob għalina, xebba tistoq kull qima, itlob għalina, xebba tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amarra tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amarra ta' kull grazzja, itlob għalina, amarra ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, paraċ tal-migranti, itlob għalina, paraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, hen għalina, tlob għalina qaddisom malla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddejatijek ma li għalla li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu l-ġisem u bil-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Nkunu meħrusa midwejja tissa u ngawdu l ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina tiegħu. L-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek għal Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppi, kun missirta għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja l-nina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Nikola, itlob għalina, intom il-qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li imu misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk il-ħossu fina bla jeda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom tal-Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbirek għal Afnanġju l-qadisin kollha tiegħu.